Ħarġu kollha qawwin u sħaħ il-11 persuna li kienu preżenti fil-kumpless tan-nar 15 ta' Awwissu tal-Mosta li sploda għal ħabta ta' 3 ta' wara nofsinhar. Fl-inċident li seħħ is-sibt wara nofsinhar, żewġ persuni sofrew feriti u kellhom jittieħdu b'urġenza l-isptar Mater Dei meta wieħed weġġa' jdejh u ieħor waqa' sularoli kawża tal-esplużjoni. Ħadd minnhom ma sofra ġrieħi serji. Il-binja tinsab fil-limiti ta' Dwejra u fil-post marru immedjatament diversi timijiet mediċi b'ambulanzi biex tingħata l-ewwel għajnuna kif ukoll membri tal-Protezzjoni Ċivili u diversi forzi tal-ordni fejn skattat ħidma intensiva li fiha intużaw ukoll drones tal-pulizija. Il-ħidma da issa ħadu over bħalissa il-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili fejn qegħdin jaraw li ma jkunx hemm periklu anka sabiex ikun żgurat illi kollox huwa clear se jittella drone fuq il-kamra tan-nar biex jaraw waħda anka sabiex imbagħad il-membri tal-Explosive Ordnance Disposal tal-Forzi Armati jkunu mbagħad jistgħu jitlu on site u jistgħu mbagħad jaraw illi jneħħu kull periklu illi kien hemm. Jidher illi minn dak li stajna niġbru informazzjoni il-mortali li ħadu kienu fuq in-naħa ta' barra, fl-eli in-naħa ta' barra tal-kmamar ta' nar, mbagħad ovvjament kawża ta' din l-esplużjoni kien hemm l-after effects. Infetħet issa inkjesta mill-Maġistrat Gabriella Vella u għaldaqstant nistennew ukoll issa jibdew l-esperti sabiex ukoll permezz ta' għajnuna mill-uffiċjali tal-Kamra tan-Nar tal-15 ta' Awwissu tal-Mosta nistabbilixxu eżattament x'ġara dak il-ħin fit-3:15. Imma nerġa' nirrepeti ħalli wieħed jisma'na nserħu ras in-nies hemm barra illi m'hemm ebda fatalità. Il-11 persuna illi kienu ġewwa kollha irnexxielhom joħorġu eżattament ftit wara jseħħet l-ewwel esplużjoni kien hemm dak il-pawża li setgħu joħorġu u kollha qegħdin accounted for. Min informazzjoni li kiseb Net News jirriżulta li l-esplużjoni aktarx li seħħet wara li qalqa bil-qamħ fil-viċin ħadet in-nar li mbagħad infirex lejn il-kumpless tan-nar. Aktarx ukoll li dan in-nar kien it-twissija li waslet lil persuni li kienu fil-kompless biex joħorġu jaġlu l-barra. Residenti fil-qrib qalu lil Net News li n-nar infirex fl-għeliqi tal-madwar u mexa lejn il-kumpless tan-nar fejn fuq barra tiegħu kien hemm xi murtali li ħadu u li sussegwentament ikkawżaw l-esplużjoni fil-kmamar tan-nar. Madwar 40 minuta wara l-ewwel esplużjoni seħħet esplużjoni qawwija oħra fil-post fost biża' għal saħħet il-ħaddiema ta' salvataġġ li kienu qed jaħdmu fil-qrib. Iżda fortunatament ħadd minn dawn il-ħaddiema ma weġġa'. Fost dawk li marru fil-post kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li sellem u ringrazzja lill membri tal-Korp tal-Pulizija li timijiet mediċi u lill membri bid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili għal ħidma intensiva tagħhom. Bernard Grech tkellem mal-membri tal-familja tal-persuni li kienu qed jaħdmu fil-kumpless fil-ħin tal-esplużjoni u kien akkumpanjat mill-Viċi Kap għal ħidma fil-Parlament David Aġus. Dwar dan il-każ infetħet inkjesta maġisterjali li qed titmexxa mill-Maġistrat Gabriella Vella dan fil-waqt l-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin.